Is-sieħba ta' wieħed mill-akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u li jinsabu għaddejn kumpilazzjoni brabta ma' ħasil ta' flus ingħatat il-libertà proviżorja. Anka Adelina Pop ingħatat il-ħelsien għal depożitu ta' 15,000 euro garanzija personali ta' 25,000 euro kif ukoll istruzzjoni biex tkun id-dar bejn l-10 ta' filgħaxija u s-7 ta' filgħodu hi trid tiffirma wkoll fl-assa ta' kuljum. Fl-aħħar ġranet fil-qorti sar magħruf x'tip ta' ħajja lussuża kienu jgħixu l-Aħwa George u Alfred De Giorgio kif ukoll Adelina Pop minkejja li dawn ilhom ma jaħdmu snin. Kienet l-investigazzjoni fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia li waslet biex sar skrutinju tal-kontijiet bankarju il-flejjes li l-akkużati kellhom li waslet tal-investigazzjoni oħra dwar attivitajiet li waslu għal ħasil ta' flus. Fost oħrajn fil-qorti jinstema kif l-akkużati kellhom numru ta' vetturi li jiswew il-mijiet ta' l-eluf tal-euro, kien hemm tranzazzjoni ta' eluf ta' euro li saru l-barra mill-pajjiż u anke minkejja li Pop iddikjarat li m'għandix impjieg kien hemm dħul li jindika li dan mhux minnu.